Dan il-programm se twassal ilkom bil-xewqat tajba ta' Kno, Mail u Tipjak. Kif aħna ħbieb lesti għal-programm jew dawn iż-żminijiet ta' festi il-13 ta' Diċembru u qegħdin lesti għall-programm jew bl-mimli b'riċetti għalikom u għall-ħbieb u l-familja tagħkom. Kulħadd sa joġobhom il-riċetti din nagħmlu żgur illum. Illum tliet riċetti pas-soltu ma qabel nibdew nixtieq nirringrazzja Casanova għall-armar tal-set tagħna tal-miliet kif ukoll dawn il-lanet li se nkunu qegħdin nużaw waqt il-programm kollu. Mela hawnhekk għandna dawn ir-riċetti għalikom illum kif kelli dik il-landa fidejja. Għanna il-bant tin imma sa nagħmlu like a chicken and nut roast. Isu meatloaf tal-miliet imma bil-dundjan, in-nuts u l-cranberries verament huwa tajjeb. Għanna wkoll tartlet żgħar bid-dundjan, cranberry u brie u għanna gingerbread brownies. Hekk qegħdin tarawni jinżaqi dan iż-żminijiet ta' festi tibda tikbir li naqra imma mbagħad ma għamlux dieta f'Jannar nibdew ir-riċetti. Infatti għandna bżonn din għall-ewwel riċetta il-bant tin. Din użawha ħafna l-cakes imma llum se nużawha għall-wreath. Dawk it-tomit ta' dundjan, nuts, faqqieħ, satar. Ħanibdew. Mela ejjew hawnhekk. Jien hawnhekk fit-taġin għandi jien diġà bdejt għax ix-xogħol tal-miliet għandu ħafna ħin, tul ta' ħin. Għandi basla tehm u għandi naqra rosemary jew satar u sajjarthom. Magħhom żiet 500 gramma faqqieħ imqatta, sajjarthom u mbagħad żiet żewġ tuffiħiet. Ovvjament dawn iż-żminijiet inżidu naqra frott flimkien ma' ħwawar u tomiet. Issa ħanagħmlu hekk. Ħanieħu chicken stock pot u din tinħall minn l-ewwel u ħanitfaħħa hawnhekk mat-taħlita ħalli tibda ddub. Ok, dik sejra hemm. Tajjeb, mela kellna basla żewġ sinniet tehm, kellna il-rosemary jew il-clean jew is-satar, tfajna wkoll issa il-chicken stock pot u għandna it-tuffieħ, 500 gramma faqqieħ. Jien użajt il-portobello. Issa li se nagħmlu once li dik dabet, ħanaqbdu il-kapuljat tad-dundjan. Issa din nistgħu nagħmluha bid-dundjan jew mingħajr. Nistgħu nagħmluha vegetarian jew inkella mhux vegetarian, ħalli f'idejkom. Jien hawnhekk ħanżid qisu 500-600 gramma kapuljat tad-dundjan. Żminijiet tal-festi jew. U jien kull ma ħanagħmel ħansajru ftit hawnhekk ma' dawn it-tomiet. Ħanżid ftit bżar u melħ u nħallih isir. Sadattant hawnhekk għandi l-kapuljat sar u ħanneħħuh minn fuq in-nar. Tajjeb, ħanżidu hawnhekk whole grain mustard għandi bżonn marfa jew żewġ kuċċarin. Tajjeb għat-toma dan. Ħanżid ftit bżar u melħ. Iżda kif għatilkom din nistgħu nagħmluha vegetarian, kull ma rridu nagħmlu inneħħu l-kwantità ta' dundjan il-kapuljat u nżidu iktar ħaxix. Karotti, zunnerija, vurdieri, pumpkin ara ħamra. U mbagħad tiġi vegetarian, mbagħad inbidlu chicken stock ovvjament għal vegetable stock. Issa din hija l-bażi. Issa ħanżidu dawn ingredienti, jien naħseb sa neqleb. Ħaniġi dawn hawn. Issa ħanżidu għandi il-nuts, nuts imqattajn. Nistgħu nżidu cashew nuts, walnuts. Kif għadilhom this is like a nut roast. Pistachios. U min jagħmilha bin-nuts u bil-ħaxix biex u għandi l-cranberries. Very nice. Ħanżommu ftit għat-tiżjin iktar tard meta tkun lesta. Mela ħanħawwad kollox flimkien. Issa jien għandi feeling li dat toġel huwa naqra żgħir. Nawweġ naqra ta' kultant, guys, tafu, drajtuni. Mela ħanilek sa nagħmel ara. Huwa ftit żgħir. Mela ħanħawdu dawn
Issa din ovvjament għandna nżidula il-bajt u nżidula l-breadcrumbs. Issa li sa nagħmel huwa dan. Hawnhekk għandi skutella, ħanżidu żewġ bajdiet u l-breadcrumbs hawnhekk. Ħanieħu nofs it-taħlita nżidilha bajd u l-breadcrumbs, nitfaħħa ġol riċipjent hawnhekk, u mbagħad nagħmel l-istess għax it-taġi naqra żgħir. Li għamilt hawnhekk dik il-forma l-għandha ksejta b'naqra layers ta' pancetta jew bacon, nimlewha ġol forn 180 degrees għandna bżonn 45-50 minutes tajjeb, ħankompli dal-proċess. Jienu nek għandi kollox les biex namlu t-tini riċetta, għanna dik ir-ring edha ġol forn, edha s-sir, bid-dundjan u b'dawk it-tomit tajbin, ħanamlu cake, brownies tal-gingerbread. Mela, ħanibdow, għanna bżon 220 grams zokkor ismar u 50 gramma zokkor abjad. Ħanżidu wkoll il-qoxra maħkuka tal-umija, mela ħanżidu it-zokkor, mela t-zokkor għanna bżon 220, unik għandi 200, pakket wieħed għandu 200 u ħanżid 20 iktar. Tajjeb ħafna. Issa butir għandna bżonn 120 gramma. Hawnhekk għandi l-butir, ħriġtu naqra minn ġol fridge ħalli ma jkunx kiesa iżejjed. U ħanżidu 120 gramma. Tajjeb ħafna. Issa dawn ħanħabtuhom hawnhekk ġol magna biex jiġu ħfief. Il-kumplament ta' ingredienti għandna bżonn. Dan huwa l-frosting, mela ħanagħmlu l-frosting. Għal-frosting għandna bżonn għandna il-zokkor icing sugar u għandna il-cream cheese. Dawk issa mwarbuhom għalissa, okay? Ħanużawhom iktar tard. U għandna wkoll il-chocolate nibs. Issa għal din ir-riċetta għandna bżonn żewġ bajdiet ħanoħroġhom bil-lest. Mela żewġ bajdiet għandna bżonn it-tqiq 110 gramma. Għandna bżonn kuċċarina baking powder, għandna bżonn kuċċarina cinnamon, żewġ kuċċarini ginger li huwa dan hawnhekk. Ovvjament ma tistax tagħmel ginger brownies mingħajr ginger, żewġ ximaref imburġati. U għal-kulur biex ma jiġux bajdani, għandna żewġ ximaref treacle. Mela jien se nħalli din titla u nkomplu nagħmlu dal-cake. U hawnhekk għandna il-buttir lest. Issa ħanibdew nżidu il-bajt waħda waħda, għandna żewġ bajdiet. Mela, l-ewwel waħda inħawdu ftit. U t-tieni waħda. Issa li rrid nagħmlu huwa dan, ħanżid il-bajda u ħanlaqqat għax għandna kwantità ta' buttir u zokkor imwaħħal mal-ġemp tal-bowl. Hawnhekk għandi il-landa. An 8 by 8 inch, 8 purziri bej 8 purziri li jiġi 20 cm nissejjer żball. Dak huwa lest. Issa inżidu il-kumplament ta' ingredienti għandna l-asel iswed, żewġ ximaref. Dan se jtih il-kulur. Apparti iktar sweetness. U li sa nagħmel ħanħawwad dan l-ewwel. Issa di r-riċetta ma rridux inħawduha żejjed, vurdiri meta tqiq daħal toqgħodx tħawwad iż-żejjed għax tiġik tqila. Mela ħanżidu 2 teaspoons ginger, 1 teaspoon baking powder, 1 teaspoon cinnamon. Ovvjament inqas cinnamon mill-ginger għax għandna bżonn is-cinnamon atomi ma iktar ginger. U ħanżidu il-110 gramma baking plain flour. Issa nħawad bil-mod imma ġast sakemm inħawdu biżżejjed. Mhux inħallu għad-dur għax tiġina tqila bħala riċetta. Issa li jien li nħobb nagħmel issa huwa kważi lest. Ħanaqla dan minn hawn
ħalli nkun ċerti ma nħawwadix iż-żejjed. Issa riċetti sibuhom fuq il-website aceline.media tinsewx u ovvjament fuq il-Facebook page tiegħi What's Cooking with Manuel. Issa din hawnhekk li se nagħmel huwa sempliċi. Nħawwad l-aħħar naqra flimkienek bl-idejn. U dik hija lesta sejra ġol landa ġol forn 200 degrees għal xi 35 minuta. Sejrin riklami u nerġa' niġu lura biex nagħmlu l-aħħar riċetta llum dawk it-torti bid-dundjan, brie u cranberry. Kemm inħobb il-miliet. Jiena hawnhekk preparajt dawn it-tarts, individual tarts, għax se nagħmlu torti bl-aġina savory, short crust pastry, ħanamlu id-dundjan, cranberries, għandna l-brie cheese, verament huma tajbin. Ħanedek xirridu nagħmlu mela, ħanibdew bil-mili. Jiena hawnhekk għandi bżonn 5 bajdiet, okay? U ħanibda bil-bajts. Mela għandi 5 bajdiet hawnhekk. Ħanħabbathom ftit qabel inżidu iktar ingredjenti. Dawn huma tip ta' quiches biex niftehmu, imma dawk it-tomit tajbin ta' brie u dundjan għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Ħanżid ukoll naqra satar imqatta. Ħanżidu wkoll bżar u melħ. U nħawdu. Ma dit taħlita ħanżidu single cream u naqra ħalib jisu 100 millilitru. U din hija l-mili, mela single cream, bajt u ħalib. Issa, ingredienti għal din ir-riċetta, din għandha twist tajba. Toġobni ħafna din riċetta. Mela, hawnhekk għandna il-cranberry jam jew cranberry sauce. B'differenza llum ħanaqbad ftit, ħanurikom waħda, ħalli jekk jispiċċa l-ħin, ikonna biżżejjed ħin biex tkunu tafu x'irridu nagħmlu, tajjeb? Issa dak sejjer ftit fil-qiegħ tat-torta. Tajjeb? All right. Mela ħanibdew b'waħda, ħanżidu għandna ftit spring onions. Għandna ftit cranberries. So onions and cranberries. Għandna ftit kapuljat ta' dundjan. Issa jew biċċiet ta' dundjan imsajrin jew kif għamilt jien kelli naqra kapuljat ta' dundjan. Okay? U l-aħħar ħaġa għandna l-brie. Issa ftakru li il-taħlita għandha il-single cream, kellna wkoll is-satar frisk bżar u melħ, krema, ħalib u 5 bajdiet. Ħaniftaħ din il-brie cheese, tomit ta' dawn iż-żminijiet ta' festi. Sa din biex inservuha, din hija individual tart. Nabdu ftit like a petit salad u nagħmluha fil-wiċċ u nservuha weħedha, okay? Hija riċetta sempliċi ma vera tajba. Ma li jaħa naqbad inqatta il-brie. U naqbdu ftit slices ta' brie, insomma mhux ftit slices, ftit cubes ta' brie, tajjeb hekk. U naqbdu dit-taħlita u nimlew dawn sejrin ġol forn 180 degrees għal xi 30 minuta. Kol ma fadal namlu il-cream cheese frosting għal dal-ginger brownie. Mela, hawnhekk riġna l-ginger brownies minn ġol forn. Kol ma rridu namlu hawnhekk għandi ftit cream cheese u icing sugar, ħanamlu ftit vanilla hawnhekk ġol bowl. Diġà għamilt naqra minn dal-cream cheese kelli nofs pakket diġà. Sa nħawdu hawnhekk.
U nżidu ftit icing sugar. U hawnhekk qegħdin nagħmlu naqra cream cheese frosting. Naqra iktar icing sugar. Okay. Issa dan sandilkuh hawnhekk fuq il-brownie. Issa nagħmel imma dan hekk ħalli jkun iktar faċli li ndellek. Issa ħa nispiċċaw bil-white chocolate chips. Għandna ftit Festive sprinkles. Naqra cinnamon. U hawnhekk għandna din riċetta wkoll kważi lesta. Infakkarkom dawn huma il-ginger brownies. Tajjeb ħafna. Jien hawnhekk għandi l-white chocolate chips. Ftit f'dil-wiċċ. Sa dawn naqtawhom jew squares żgħar jew bars. Naqra cinnamon, għal iktar toma, mhux ħafna, ftit hekk. U jien ħa nispiċċa għandi naqra sprinkles tal-miliet, kuluri verament sbieħ. Kara kemm huma ħelwin dawn. Naqra gold ukoll. U hawnhekk għandna lesti kull ma rrid nagħmel naqsamhom u lesti biex nagħlqu l-programm biex naraw il-tliet riċetti tal-lum ibqgħu hemm. U hawnhekk għandna dak nistgħu ngħidu nut and chicken ring. Żejjini hawnhekk bil-wiċċ bil-rosemary, ftit pistachios u cranberries u berries. Dak huwa tajjeb eżatti kif inhu bħala contorn jew inkella bħala main course, jew inkella jekk trid tagħmlu veġitarjan tneħħi t-tiġiġ żid iktar ħaxix u ovvjament bidlu il-chicken stock għal vegetable stock. Hija riċetta verament tajba. Hawnhekk għandna start, nistgħu ngħidu li tindin tajba bħala start jew bħala main. Hawnhekk għandna dik it-torta hemmhekk isa tip ta' quiche, a tart with brie, għandna id-dundjan, kellna l-cranberries u tinsewx għamilna dik il-lega ta' cranberry jam fil-qiegħ tagħha qabel tfajna l-ingredjenti l-oħrajn. Riċetta verament sempliċi u tajba mimlija tomiet. Għandna satar ukoll flimkien mal-brie. Bekk l-aħħar riċetta xi ħaġa ħelwa għandna dawn il-brownies tal-ginger u qed ngħidilkom għadni kif trimjajta u doqna biċċa u onestament hija vera tajba. Okay? Waħda minn dawk ir-riċett li tridu tippruvaw żgur. Nerġgħu nintaqgħu l-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor What's Cooking. Nintaqgħu, ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Kokkodi, Lakeland, Novi, Tipjak, Ħanini, Strand Palace Agency Limited, Lamb Brand, Benna, Camel Brand, Borges u Casanova.